Il-Kunsill dwar il-professjoni tal-għalliema f'Malta żvela li Erin Tanti ma kellux warrant temporanju ta' għalliem. Ġimgħa ilu tfajla ta' 15-il sena Lisa Marie Zara tilfet ħajjitha wara li waqgħet fl-irdum ta' ħaddingli. Flimkien magħha kien hemm Erin Tanti ta' 23 sena li kien jgħallem ir-reċtar fl-iskola ta' tfajla bis-St. Michael Foundation. Zara u Tanti kienu rrapportati nieqsa nhar it-tlieta 18 ta' Marzu. Sissa l-pulizija konkludiet li ż-żewġ żgħażagħ marru fuq l-irdumijiet bil-karozza ta' Erin Tanti 12-il siegħa qabel instabu. L-iskola ddefendiet l-għażla tagħha ta' Tanti bħala għalliem billi qalet li segwiet ir-regolamenti stipulati mill-liġi dwar l-ingaġġ tal-għalliema. Iżda l-Kunsill dwar il-professjoni tal-għalliema f'Malta ikkonferma li Erin Tanti la kellu warrant u lanqas qatt applika għalih. Aktar kmieni il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo talab lis-Segretarju Permanenti biex tal-aħħar ta' Mejju jiġu identifikati nuqqasijiet fis-sistema edukattiva fejn jidħol l-ingaġġ tal-għalliema. Permezz ta' ittra l-Ministru stqarr li hemm bżonn jittieħdu l-passi meħtieġa biex jiġi żgurat li kull persuna li tgħallem anke jekk supply ikollha il-warrant anke jekk temporanju. Dan kif teżiġi l-liġi tal-edukazzjoni. Il-Ministru għaraf li f'dawn l-aħħar snin irriżultaw nuqqasijiet fl-att tal-edukazzjoni fis-sistema amministrattiva u l-proċeduri eżistenti u dan se tawassal biex persuna tkun tista' tgħallem fi skola mingħajr il-warrant jew l-iskrutinju neċessarji. Il-funeral ta' Lisa Marie Zara se jsir il-ġimgħa 28 ta' Marzu.